Kull jum mit-2 sal-Ħadd inaqdu magħna ċ-ċelebrazzjoni tal-Quddiesa fid-9:30 ta' filgħodu fuq TVM. Post il-ġimgħa it-talba tar-Rużarju tkompli online fuq knisja.mt. L-isem tal-Missier, tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qed niċċelebraw ġurnata ferjali tal-ġimgħa ta' 28 ġimgħa ta' matul is-sena. Jiena Fader Paul Gallia mill-parroċċja ta' Santa Luċija u l-ħidma tiegħi fid-djoċesi hija dik li jiena professur ta' psikoloġija fil-Fakultà ta' Teoloġija fl-Università ta' Malta. Nibdew din il-quddiesa billi narfu n-nuqqasijiet tagħna u nitolbu maghfra lil Alla. Inti t-triq li twassalna għand il-Missier mulej ħnina. Mulej ħnina. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid, Kristu ħnina. Kristu ħnina. Inti l-ħajja li bija ngħixu fik, mulej ħnina. Mulej ħnina. Eħenna li Alla li jista' kollox jaffrinna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Nitolbuk mulej li l-grazzja tiegħek dejjem tqanqalna u tieqaf magħna u tħeġġiġna biex inkunu il-ħin kollu medija b'mejjel tajba. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħixu jsalta flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-Littra ta' San Pawla Apostlu l-Efesin. Ħuti, fi Kristu aħna wkoll konna magħżula, iddestinati minn qabel, skont il-pjan infassal minn qabel minn min imexxi kollox, skont il-fema tar-rieda tiegħu. Sabiex inkunu għat-tifħir tal-glorja tiegħu aħna li sa minn qabel konna nittamaw fi Kristu. U fih intom ukoll smajtu il-kelma tal-verità, l-Evanġelu tas-salvazzjoni tagħkom u emmintu fija. Kontu issiġillati bl-Ispirtu Santu li kien imwiegħed, li hu ir-ran tal-wirt tagħna, sakemm għadna nistennew il-fidwa sħiħa tiegħu tal-poplu li Alla kiseb għalih għat-tifħir tal-glorja tiegħu. Il-kelma tal-mulej. Duħar il-Alla. Ħini il-poplu li l-mulej għażel bwirtu. Flimkien, ħini il-poplu li l-mulej għażel bwirtu. Għannu ġisti bil-ferħ l-mulej, jixirqilhom ifaħruh in-nies sewwa. Faħru il-mulej bid-daq taċ-ċetra, għannulu fuq l-arpa baxar kordi. Flimkien, ħini il-poplu li l-mulej għażel bwirtu. Għax sewwa hi l-kelma tal-mulej, kollox bil-fedeltà huwa għamel, u jħobb id-dritt u s-sewwa, bit-tiba tal-mulej mimlija l-art. Flimkien, ħini il-poplu li l-mulej għażel bwirtu. Ħini il-ġens li l-mulej u Alla tiegħu, il-poplu li hu għażel bwirtu. Mill-għoli ta' smewiet iħares il-mulej u jara l-bnedmin kollha. Flimkien, ħini il-poplu li l-mulej għażel bwirtu.
ħatkun mulej it-tiba tiegħek fuqna kif fiki it-tama tagħna. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek mulej. Dak iż-żmien in-nies bdiet tinġabar b'eluf, kulħadd jaffeċ fuq xulxin. U Ġesu qabad jgħid l-ewwel nett lid-dixxipli tiegħu. Ilqgħu irwieħkom il-ħmira tal-Fariżej, jiġifieri mill-wiġbi ieħor tagħhom. Xejn ma hu motti li ma jinkixifx u xejn ma hu moħbi li ma jsirx magħruf. Għalhekk kull ma tkunu għedtu fid-dlam qatt jinstema' fid-dawl u kull ma tkunu tkellimtu fil-widnejn fil-kmamar ta' ġewwa qatt jixxandar minn fuq il-bjut. Dan ngħidilkom, ħbieb tiegħi, tibżgħux minn dawk li joqtlu l-ġisem u mbagħad ma jistgħux jagħmlu xejn iżjed. Ħadu jikom jien minn għandkom tibżgħu. Ibżgħu minn dak li wara li jkun qatlek għandu s-seta jixħtek ġol infern. Iva ngħidilkom, minn dan ibżgħu. 5 asafar tal-bejt mhux żewġ soldi jinbiegħu u anqas wieħed minnhom ma hu minsi quddiem Alla. U intom sax-xar ta' raskom kollu madut. Xejn la tibżgħu għax intom akbar minn ħafna asafar tal-bejt tiswew. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. L-ħsieb qasir fuq l-ewwel qari li għadna kemm rajna llum fil-littra ta' San Pawl lill-Efesin. Hawnhekk nistgħu ngħidu li San Pawl qed jagħti l-interpretazzjoni prattika tat-talba tal-missierna li tagħna Ġesu talbuh jallimhom jitolbu. Ġesu għallimna t-talba tal-missierna. U fil-bidu tat-talba tal-missierna għandna żewġ frażijiet li huma importanti ħafna. Jitqaddes ismek, tiġi saltnatek. Naħseb dawn iż-żewġ frażijiet insibuhom riflessi u ripetuti propju approfonditi fil-ħsieb ta' Pawlu fl-ittra tiegħu lill-Knisja ta' Efesu fejn hu kien ħadem għal xi sentej sħaħ. X'inhija l-viżjoni li qed ikompletina Pawlu għall-viżjoni ta' Ġesu? Ġesu jtana l-viżjoni tas-saltna tal-Alla. Is-saltna tal-Alla li nistgħu nfissruha forsi bi kliem iktar ta' żmienna, il-proġett kbir, il-viżjoni kbira li għandu Alla għall-umanità. Din hija s-saltna tal-Alla. U li fl-aħħar mill-aħħar tagħti twassal għall-glorja ta' Alla. Nek San Pawl qed jgħidilna biex aħna naħdmu għal dan il-proġett. Għax aħna konna destinati magħżula u destinati minn qabel skont dan il-pjan infassal għalih. Skont kif qegħdin minn imexxi kollox sabiex inkunu għat-tifħir tal-glorja tiegħu, propju jitqaddes ismek, il-glorja tiegħu li aħna konna nittamaw fi Kristu. X'inhu l-kontenut jew x'inhu il-mod kif aħna nwasslu din il-glorja ta' Alla. Glorja ta' Alla ma fasluwix billi aħna nagħmlu trionfalizmi jew festi jew billi bħal meta wieħed jirbaħ xi battalja jew kellha xi partita futbol jiċċelebra x'rebaħ, meta mek rebaħ lil xi ħadd. Il-glorja ta' Alla din ir-rebħa ma tiġix fuq ir-rebħa fuq xi ħadd imma meta jitwassal fit-tmiem il-pjan ta' Alla. Jiġifieri li l-umanità kollha tinstab maquda li tingħaqad flimkien, dan huwa l-proġett ta' Alla. U din l-għaqda ssir permezz tal-Ispiritu Santu li ssawwa fina. Sant Agustin jgħidilna li l-glorja ta' Alla huwa l-bniedem ħaj, ma bniedem ħaj mhux biss li veġeta li jieħu nnifs, imma l-bniedem ħaj li huwa attiv f'dan il-proġett tas-saltna ta' Alla. Aħna kull wieħed u waħda minnha msejħin biex fil-ħidma ċkejkna tagħna nkunu ċelluli membri attivi, ħajjin li waslu l-qoddim is-saltna ta' Alla. Kif? Ħafna modi, ma naħseb li iktar wieħed qawwi huwa billi aħna nżommu l-għaqda bejnietna.
Il-mulej irid li l-umanità kollha tingħaqad flimkien. Għaliex aħna familja waħda. L-ar ħaġa li tista' tiġri familja, l-iktar ħaġa li tweġġa' il-ġenituri huwa il-ġlied bejn l-aħwa. L-inqas ħaġa li nistgħu nagħmlu huwa almenu li nżommu l-għaqda. Ma mbagħad irridu naħdmu għaliha bit-tusija tagħna personali u billi nfittxu li nkunu ta' servizz għal xulxin. U tieżis is-salvazzjoni mhix frott tal-isforzi tagħna ma jadon tal-imħabba talla moti lilna b'xejn. Mqawwijin minn din l-imħabba nresqu qudiemu dawn it-talbit tagħna fil-waqt li ngħidu ismana u Alla tas-salvazzjoni tagħna. Ismana u Alla tas-salvazzjoni tagħna. Sabiex il-Knisja ma tikkundizzjonax ruħha mill-programmi umani ma bħala għaddejja tal-kelma lis-salva tħabbar l-Evanġelju fil-milja kollha tiegħu. Nitolbu. Ismana u Alla tas-salvazzjoni tagħna. Sabiex il-bniedem jaraf japprezza u jħobb dejjem iżjed il-ħajja bħala don tal-ħallieq. Nitolbu. Ismana u Alla tas-salvazzjoni tagħna. Sabiex il-morda u l-anzjani li jħossuhom ma jiswewx iżjed għal xejn fis-soċjetà jifhmu li l-valur li għandha kull ġurnata fl-għajnejn ta' Alla. Ismana u Alla għas-salvazzjoni tagħna. Sabiex din il-komunità nisranija titqawwa dejjem iżjed fil-fidi u fl-imħabba. Hija u tistenna li l-mulej jerġa' jiġi fil-glorja. Nitolbu. Ismana u Alla għas-salvazzjoni tagħna. Salkun ir-resqu tal-bit tagħna lil Alla fis-skit. U Alla missier li bat lil ibnek fid-dinja sabiex iwettaq il-pjan tiegħek ta' salvazzjoni. Ejna sabiex nifhmu dejjem iżjed il-misteru tal-mewt tiegħu ħalli jkollna sehem miegħu fil-qawmien u li miegħek jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-missier li jista' kollox. Jilqalmu lejn mill-dejk is-sakrifiċċju għat tifħir glorja ta' ismu aħtiġijiet tagħna u tal-Knisja kollha tiegħu. Ilqamu lejn it-talb u l-offerti li qegħdin jagħmlulek il-fidili tiegħek biex għall-qima li qegħdin nuruk fis-servizz tagħna ngħaddu għall-glorja tas-sema bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna il fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Nisuħħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tassew missier Qaddis tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem ukoll imkien iroddulek ħajr bibnek il-Ażiż Ġesu Kristu, il-verb tiegħek li bih għamilt kollox, u li ntbattulna bħala Salvatur u Feddej, magħmul bniedem mill-Ispirtu Santu u mwieled minn Marija Verġni. U għatem irrida tiegħek u kiseb għalik poplu Qaddis
u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħollna mill-irbiet tal-mewt u jurina l-qawmien għall-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġlu u l-qaddisin kollha inxandu l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli tas-smewwiet. Inbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej inti l-għajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal ħobs, ratti l-ħajr qasam, tali d-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġa' il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jxxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Ordulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li neħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħolhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Għenna lina il-kol nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li moħħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew issa fuq l-eżempju ta' Ġesu li għallimna biex nitolbu għal miġja tas-saltna tiegħu ngħidu t-talba li taqqadna l-koll fil-familja tiegħu. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-menuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna jitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u ħnena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għet l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi, la tħares lejn dnubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Ħati jaslimu l-għaqda li jint trid fiha, int li tgħixu s-salta għal dejjem ta' dejjem. Amen. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi.
Dan hu l-ħaruf Talla dan u li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħin dawk li ma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Fiċċo kontana mulej nitolbu l-kobor tiegħek biex bħalma inti tajjixna bil-ġisem u d-dem imqaddes ta' ibnek, hekk ukoll tagħtina sehem in-natura tiegħu ta' Alla. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Imbirku lil-mulej. Ir-roddu ħar lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu segwa online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-isqfijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-għanaqattu magħna għal dan il-mument ta' talb.
L-isem tal-Missier, tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna smat tal-btana, eħlesejna u wieqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jismat tal-btana, Ġesu li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubitna, eħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erweħ kollha speċjalment dawk li għandhom bżonn ta' niena tiegħek. Nikkonsidraw, nikkontemplaw fl-ewwel misteru tad-tbatija meta Sidna Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani u ereq l-araq tad-demm. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li tretint kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Għafrina d-nubietna bħalma naħfru l-minuħa tiegħalina u la daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jismat tal-btana, Ġesu li twiet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi aħfrilna dnubietna, ħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Tieni misteru tad-tbatija meta Sidna Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flaġellat. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li tritint kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfirna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħa tiegħalina u la daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik jisma tal-btana, Ġesu li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrinna dnubitna ħlisna minn nar tal-infern u l-ġenna l-erbeħ kollha speċjalment lil dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħina tiegħek. Tielet misteru ta' tbatija meta Sidna Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, għafrinna d-dubitna bħalma naħfru l-minuħa tiegħalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denija, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima, urina li inti jomna għalik jisma tal-btana, dak li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrinna dnubitna ħlisna minn nar tal-infern u l-ġenna l-erweħ kollha speċjalment dawk li għandhom bżonn tal-ħina tiegħek. Ir-raba misterju ta' tbatija meta Sidna Ġesu Kristu kien mowbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, għafrinna d-dubitna bħalma naħfru l-minuħa tiegħalina u la daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denija, amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen.
Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma t-taltana, Ġesu li twilet għalina u rrit ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi għafrinna d-nubitna, ħlisna minn nar tal-infern u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment il dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Il-ħames misteru ta' dbatija meta Sidna Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, għaffirna d-dubitna bħalma naħfru l-minuħa tiegħina u la daħanix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma t-taltana, Ġesu li twiet għalina u rrit ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi għafrilna d-nubitna, ħlisna minn nar tal-infern u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment il dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Salve Reġina, slim għalik Sultana, om tal-ħnina, ħajja ħlewwa u ta' matana, slim għalik. Lilek ngħidu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek li tnedu aħna li nikbu nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena u rina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek
u ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa, missirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. ħobżna ta' kuljum atina llum, għafna ndubietna bħalma naħfru l-minuħa tiegħalina, u la daħanix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlopalina mid-imlin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Nitolbu għall-erwieħ tal-purgatorju, għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddirilhom. Jistrieħu huma fil-paċi. Amen. Litanija tal-Madonna. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier etern Alla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Mqazza Marija. Itlob għalina. Mqazza Alla. Itlob għalina. Mqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħniena. Itlob għalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. U xebba. Itlob għalina. It-tama. Itlob għalina. Li żjed safja. Itlob għalina. Li żjed nadifa. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tistħoq imma mħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midimbin. Itlob għalina. Faraġ tal-immigranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minn għar l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruftalla li tneħħid nubiet tad-dinja. Aħfrilla nitolbuk mulej. Ħaruftalla li tneħħid nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruftalla li tneħħid nubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisa Alla. Biex ikun jisħoqilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għatililna għaddejja tiegħek mulej Alla, nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lejna ta' dejjem. Bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju, rażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa' bil-qawwa ta' Alla il-qiegħ fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfien tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe.
Slim għalik, ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek l-libnu, fik Marija edet il-fiduċa tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Mqaddes Giuseppi, kun missier għalina għal-koll u mexxina fit-triq tal-ħajja, għaqlana l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlab għalina. San Bastian Martri, Itlab għalina. San Turrokku, Itlab għalina. San Paul Missirna, Itlab għalina. San Publiu, Itlab għalina. San George Preka, Itlab għalina. Beato Nazio Falzon, Itlab għalina. Beata Deodata Pisani, Itlab għalina. intom qaddisin protetturi tagħna, Itolbu l-Alla għalina. nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ngħidu flimkien, ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-demm mażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirka l-kbira Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Om, imbirek San Giuseppe Arus Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-Anġli u l-Qaddisin kollha tiegħu.